Mifrux fuq spazju ta' madwar 2000 metru kwadru, ġnien ġdid fit-triq il-Għasel fil-Mellieħa u wieħed minn 16 il-proġett li qegħdin jisiru fuq proposta tal-Kunsilli Lokali bl-appoġġ finanzjarju mill-entità Project Green. L-investiment f'dan il-proġett mistenni jisboq iż-2 miljun euro. Waqt żjara fuq is-sit fejn se jkun qed isir dan il-proġett, il-Kunsill tal-Mellieħa flimkien ma' Project Green taw spjegazzjoni lill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli dwar dak propost. Il-ġnien se jinkludi spazji ta' rilassament, imdawar b'siġar indiġeni biex jiżdied id-del, żoni tal-logħob għat-tfal, spazju bħala workshop edukattiv u żona oħra għad-dakkara. Parti mix-xogħlijiet jinkludu r-restawr ta' ħitan tas-sejjeħ mad-dawra tal-ġnien waqt li għas-sostenibilità tal-ispazju miftuħ se jiġi installat dawl li jaħdem bl-enerġija mix-xemx. Se jsir ukoll ġibjun apposta biex issir it-tisqija fil-ġnien u l-materjal użat fl-art se jippermetti li l-ilma tax-xita jibqa' nieżel u jinġabar fil-ġibjun. U għawek, propju fil-Mellieħa, għanna 2000 metru kwadru ta' art li setet imbniet u li minn flok illum ser issir spazju miftuħ, ġnien, park għal-familji u għal dawk li jżuru l-lokalità tal-Mellieħa. U għawek rajna li nkunu għedin nagħtu wkoll importanza l-aspett edukattiv. U allura qegħdin inġibu flimkien spazju miftuħ, aspett edukattiv u spazju li flok imbena qed jingħata lura lin-nies. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Project Green, Joseph Kuxkieri, semma kif il-Community Greening Grant u eżempju ċarta kif l-entità qiegħda taħdem bisħiħ mal-kunsilli lokali u għaqdiet mhux governattivi biex inħolqu spazji miftuħa ġodda qrib id-djar tan-nies. Qal li bħalissa għaddej ukoll ħafna xogħol minn barra dan il-proġett fil-Mellieħa. Numru minn dawn il-proġetti diġà mexjin ġmielhom, fosthom il-proġett tal-Fruit Forest Klim Tarfa, dak ta' Insielen Fawdex u l-Picnic Site f'Ħalaxa. Is-Sindku tal-Mellieħa Dario Vella spjega li wara li l-Kunsill issottometta l-pjani lill-awtorità l-ippjanar għaddej il-proċess biex joħorġu l-permessi neċessarji, ħalli bekk ikun jista' jingħata bidu għax-xogħol fiżiku fuq il-ġnien li se jkun wieħed mill-akbar proġetti li qatt saru fil-lokalità.